Inselmilkom. Illum l-4-22 ta' Settembru nilqakom għal qudiesa mmexxija minn Dun David Farrugia li ġie ordinat saċerdot 17-il sena ilu. Fl-Evanġelju tal-lum naraw lil Ġesu jagħti l-qawwa u s-seta lit-12. Din il-qawwa u s-seta għada fil-Knisja. Mhux il-qawwa u s-seta tal-poter u tal-arroganza, imma l-qawwa u s-seta tal-Ispirtu ta' Ġesu Kristu, li bihom il-Knisja tibqa' xandar lil Ġesu u tagħti tama lil tant persuni li qataw qalbhom mill-ħajja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-imkien ma' l-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. L-ewwel nett inselmilkom u nilqakom intom il-koll fejn qegħdin, sew f'pajjiżna sew il-barra minn pajjiżna, imma li qed issegwu din il-quddiesa. Dan il-mument ta' talb li nitqazzu fil-mulej u mal-mulej. Waqt li nagħtikom l-għodwa tajba, ejjew ħalli ninġabru biex niċċelebraw kif xieraq dawn il-misteri li l-mulej fdalna u jġeddidna f'imħabtu bihom. Biex nitħejjew tajjeb, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-anġli qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, inġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna nħarsu l-preċetti tiegħek biex jistħoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jisaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżdra. X'ħin kienu qed joffru s-sagrifiċċju ta' flaxija, jien, Eżdra, qomt mill-lajb tiegħi u bi ħwejġi u l-mantar tiegħi mċartin, inżilt qarkubtejja u ftaħt idejja lejn il-mulej Alla tiegħi u għedt: Alla tiegħi, jien inħossni nistħi u wiċċi ma jagħtinix li nerfa' ħarsti lejk Alla tiegħi. Għax dnubietna tant kotru li ninsabu mazzin sa rasna fihom u ħtijietna għalgħu mola swewwiet. Minn żmien missirietna sal-lum waqajna fi ħtijiet kbar minħabba fid-dnubietna. U aħna, is-slaten tagħna u l-qassisin tagħna ġejna mogħtija f'idejn slaten barranin. Dawn darbuna bix-xabla, ħaduna fl-eżilju, ħadulna ġidna u ġejna flajb li qegħdin fih illum. Imma issa il-mulej Alla tagħna grazzja għal ftit ta' żmien billi ħallilna fdal u tagħna fuq xiex nafdaw, jiġifieri dan il-post qaddis. B'hekk Alla tagħna rid ifaħħarna u jgħixna għal ftit fl-eżilju tagħna. Għax aħna l-sira, imma Alla tagħna ma nsinix fl-eżilju tagħna, għax wara l-ħnina tiegħu magħna quddiem is-slaten tal-Persja. Meta tagħna mill-ġdid il-ħajja ħanerġgħu intellaw it-tempju ta' Alla tagħna
u nerġgħu nibnuh mill-ħerba tiegħu u bekk ikollna kien f'Ġuda u f'Ġerusalemm. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien: Imbierek Alla li jgħix għal dejjem, imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Imbierek Alla li jgħix għal dejjem u s-saltna tiegħu. Jikkastiga u jħenn, iwaslek sal-qabar fih l-art, imbagħad jerfak mill-akbar erda, ngħidu flimkien: Imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Faħruh u li Iżrael quddiem il-ġnus, u xerritkom f'nofshom, u hemm urjikom il-kobor tiegħu, ngħidu flimkien: Imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Olluh quddiem il-ħajjin kollha, u Sidna u Alla tagħna, u missierna u Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Ngħidu flimkien: Imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Minħabba dubjitkom jikkastigakom, imma jħenna likom, u għad jiġborkom minn fost il-ġnus kollha li f'nofshom timsabu mxejda. Ngħidu flimkien: Imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Infaħru jien fl-art reżilju tiegħi, u nur il-qawwa u l-kobor tiegħu mill-ġens bidneb. Erġgħu lura għal għandu mitimbin u għamlu ġustizzja qudiemu. Ngħidu flimkien: Imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emmnu fl-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu sejjaħ li 12 madwaru u tom qawwa u seta' fuq ix-xjaten kollha u li jfejqu l-mart. U bagħthom ixandru s-saltna talla u jfejqu l-morda. U qalilhom: Tieħdu xejn magħkom għat-triq, la ħatar, la ħorġa, la ħobs u lanqas flus. U lanqas ma jkollkom żewġ tilbiesi. Jekk titlu f'xi dar, ibqgħu hemm sa ma tiġu biex titilqu. Jekk ma jilqgħukomx, oħorġu minn dik il-belt u farfru sa trab tagħha minn ma riġlejkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela u bdew iduru l-irħula jxandru l-Evanġelju u jfejqu l-morda kullimkien. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Mhux l-ewwel darba li l-għalliema u anke ġenituri meta jkellmu l-tfal jippruvaw jaraw li jisimgħuhom. Imma fl-istess waqt dawn it-tfal jisek ma ċaqlaqhom xejn jew jisimgħu biss li jaqblilhom, dik anke l-kbar nagħmluha. Imma meta tihom xi ħaġa u tinvolvihom u tgħidilhom ara mhux biex tisimgħu imma għamlu hekk, għamlu bħali. Jekk jiddeċiedu li mhux boring, allura jagħmluha. U tiskanta l-entużjażmu li joħorġu biha. U llum għandna dan il-Vanġelu li Ġesu mhux biss qed jgħallem, qed jgħid xi ħaġa, imma llum għandna Vanġelu fejn qed jinvolvi lid-dixxipli tiegħu, speċjalment l-12, u tom qawwa. Tom il-qawwa li jkeċċu xjaten u li jfejqu l-morda. Fi kliem ieħor, tom li jagħmlu bħalu. Ġesu magħruf
li fil-bidu speċjalment tal-Ministeru tiegħu idur l-irħula jgħallem ifejja il-morda jkeċċi xjaten f'San Mark tispikka naqri żjed din, San-Luqa wkoll jinkludija. Imma għandna dan il-mument fejn l-12 ukoll imsejħin biex fismu u jagħmlu bħalu. Imma stenna naqra, għax jista' jiġri l-każ li meta aħna lil Ġesu wkoll nippruvaw nagħmlu bħalu imma mingħajru u l-qawwa titla' rasna. L-ewwel darba li tqabbad il xi ħadd jagħmel xi ħaġa u jispiċċa ħadd ma jista' jkellmu għax hu biss jifhem. Ġesu ħasbilha dik u taf x'għamel? Waqt li bagħathom fit-triq beda jżarmuhom. Tieħdux magħkom la ħorġa, la flus, la żewġ tilbiesi, żarmuhom. U forsi ngħidu, imma kif se nkunu aħna? Aħna xi kultant ukoll meta nitqabdu biċċa xogħol biex nagħmluha, iżjed l-entużjażmu li nippreparaw l-għodda biex se naħdmu jew il-bagalja biex insifru, imma ninsew mbagħad lan. Ġesu jrid iżarma lid-dixxipli tiegħu biex jibqgħu jiftakru l-għan tagħhom li huma jeżerċitaw il-qawwa li tuhom f'ismu u mhux bil-ħiela tagħhom. U għalhekk iżarmuhom, imma jżarmuhom ukoll mhux biss għalihom, imma għand min se jmorru. Xi kultant aħna jiġrilna li nilqgħu il xi ħadd inkunu sbieħ ma' xi ħadd għax il-fama tiegħu tkun waslet qablu. U allura noqogħdu attenti kif inġibu ruħna x'nagħmlu, imma mbagħad faċli nagħmlu d-distinzjonijiet ara dak tat-tajjeb. Mela jien ħa noġob miegħu. Dak iwa fitt idejjaqni, anzi nagħmel x'nagħmel biex neħles minnu. Il-mulej li jagħti l-kriterju tal-ospitalità. Jekk jistednukom f'xi dar, idħlu ibqgħu hemm. Jekk ma jilqgħukomx, farfru trab. M'għandkomx taqsmu. Il-qawwa tal-mulej tiżblokka ruħha billi aħna nitħaffu minn dak li naħsbu li hu utli u nintramaw b'dak li hu tiegħu, imma tiżblokka ruħha wkoll mid-disponibilità minn kemm wieħed hu ospitabbli u ospitali ħalli jilqa' lil min il-mulej qed jibgħat f'ismu. Ħbieb din għadha tot bil-qawwa kollha sal-lum. Il-qawwa talla qiegħda fid-dinja u hawn nies li għandhom din il-qawwa. Minnu Ministru tal-Knisja kemm qed jiżżarma mill-qawwa tiegħu personali biex iżjed jintrama, jimtela bil-qawwa talla. Fis-soċjetà ta' żmienna kemm għandna nies li qed ifittxu li jkunu iżjed welcoming li tilqa' lil dak li jkun. B'hekk tidher il-qawwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dgħajjef, imma tqawwi iżjed kull ħajja li hawn fl-art biex tkun xbija tiegħu. Nawguralkom li l-mulej nifhmuh f'dan, nikkoperaw miegħu u nilqgħu in-nies li jibgħatilna f'ismu. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Ejjew irresqu l-koll it-talb tagħna imqawwija minn din il-kelma li dewwaqna. Ngħidu l-kliem tagħna fil-qawwa ta' mħabbtu. Mulej l-ewwel nett nitolbuk għall-Ministri tal-Knisja sabiex verament ikunu iżjed disponibbli miegħek, ġenerużi miegħek. U waqt li jħejju ruħhom kontinwament biex jiltaqgħu mal-bniedem fiċ-ċirkustanzi tal-lum, jarfu bid-disponibilità tagħhom, bl-erf tagħhom u b'dak li inti tagħtihom biex verament iwasslu il-preżenza ħajja tiegħek li teħles kull bniedem mill-iskjavitu tal-jasar tad-dnub. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
Nitolbuk mulej biex ikollna sens ta' umiltà. L-ewwel lezzjoni f'Eżdra insibu dik it-talba mqanqla mill-umiltà. Mulej aħna nisbaljaw, aħna nissuppervjaw. Ara xi ġralna. Imma inti tibqa' t-tama tagħna. Niftakru f'dawk li għaddejjin minn sitwazzjonijiet diffiċli fil-ħajja, speċjalment minħabba vizzi, vjolenza. U kull sitwazzjoni li ġġib moħqrija u dbatija, sew dik li tidher fil-ġisem imma sew li ma tidirx, vjolenza psikoloġika, vjolenza fl-emozzjonijiet. Mulej, ħallina l-kull numiljaw ruħna quddiemek biex verament ikun hemm fejqan fil-qlub, fil-ruħ u f'dak kollu li jolqot il-ħajja tagħna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej. Ħalli verament ikollna nies li huma disponibbli għalik u għal min tibgħat f'ismek. Kull saċerdot, kull soru, kull patri, kull missjonarju ma jistax jaħdem waħdu, imma jrid ikun hemm komunità li ssostnieh li tibbekjah. Mulej, ejna ħalli fil-komunitajiet tagħna jkun hemm din il-ġenerożità biex il-kelma u l-qawwa tiegħek ikollha ruq fil-ħajja tagħna il-koll. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Niftakru f'dawk li huma morda, li qegħdin fl-isptarijiet, li qegħdin fid-djarhom, li qegħdin f'xi residenzi u djar tal-anzjani. Nitolbu f'dawk kollha li jduru bihom ħalli minkejja l-mumenti diffiċli ma jaqtawx qalbhom, imma jkunu ta' faraġġ f'dawn il-mumenti delikati. Kun int mulej preżenti permezz anke tal-attenzjoni li tagħti bis-saċerdoti u b'tant lajċi li jaħdmu fil-qasam ta' djakonija. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Niftakru f'ħutna l-mejtin kollha, nofru din l-Ewkaristija lihom. Ilqa' missier dawn it-talbiet li aħna qed irresqulek mill-qalb tagħna. Għamel li verament iseħħu mhux għax huma xewqa tagħna, imma x'nafu li jaqblu mar-rieda tiegħek. Dik ir-rieda li inti urejtna f'ibnek il-għażiż li taħajtu għalina u li involvina dejjem fil-missjoni tiegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqan mulejjem nidej sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' Jessu, ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħniena tiegħek mulej, ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema
dak li nistqarru fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek il-ħajr. U dan nagħmluh bi Kristu Sidna. Għaliex fih inti jogħġbok iġġedded kollox. U lilna l-koll tajtna li nieħdu sehem mill-milja tiegħu. Għax li kellu n-natura ta' Alla xejjen lilu nnifsu u b'demmu li xerret fuq is-saliba qatt fisliem il-ħlejjaq kollha. Għalhekk int ollejtu fuq kollox u sar is-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min joqgħod għar-rieda tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbu b'dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati, ħal-ħobs, radlek il-ħajr birek qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton tal-Gżira Awċija, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżiż tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli fosthom San Pawl u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu
ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Sant kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kif Ġesu stess għallimna għas-salvazzjoni tagħna, ejjew nistqarru u nitolbu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħennarina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħennarina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Dan huwa Ġesu il-ħaruf ta' Alla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jibis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Jiena r-raj tajjeb jgħid il-mulej, jiena nara fin-naċċ tiegħi u n-naċċ tiegħi jarfu lili. Nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sagrament imqaddes. Fit-tiba tiegħek għatina dejjem l-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej, inroddu ħajn lil Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-tana eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twiet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidrawni kontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dibitna bħalma nafrom noħati għalina. Għaddaħannix fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twiret għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfridna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobbsna ta' kuljum matina llum, affrilna dubitna bħalma naħfrom nuħati għalina, għaddaħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli u l-Knisja. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobbsna ta' kuljum matina llum, affrilna dubitna bħalma naħfrom nuħati għalina, għaddaħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobbisna ta' kuljum matina llum, aħfirna dubietna bħalma naħfru mnaħati għalina, għaddaħanix fit-tiġrib iżda ħnisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, inti omna, għalik jisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobbisna ta' kuljum matina llum, aħfirna dubietna bħalma naħfru mnaħati għalina,
la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalek jisma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina, u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna. Eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nitolbu flimkien issa l-Vereġina. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik li lek ingħajtu għaliex aħna trufnati u li teva. Ilek nitnedu aħna li nibku l-nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mel-avukata tagħna, daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan trufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o Ħanina, o Pija, o Helwa, o Verġni Marija. Itlob għalina qaddisom Alla biex kun jistoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonijiet tiegħu u tal-Knisja. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-semek da fl-ard. Ħobbsna ta' kuljum magħtina llum, qaffilna dubitna bħalma nafrom nuħati għalina, iddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dat dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal tagħna. Kristu qattab tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzhom Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-ħaġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena.
ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma'Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Għafrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina għaddisom Malla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis ta' demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Sliem għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tagħna, Itolbu itolbu l-Alla għalina. għalina. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikuni imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Arus Kassissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġel qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum immexxija minn Dun David Farrugia. Infakru li kull min jixtieq jgħin b'donazzjoni lin-nies fl-Afganistan kif ukoll in-nies tal-Ħajti li ntlaqtu minn terremot qawwi jista' jagħmel kuntatt ma' Caritas Malta fuq 22 19 90 00. Grazzi u nsellmilkom.